Ħafna drabi id-dilka tal-morda, mod speċjali fl-isptarijiet, hija jisu il-farewell, ir-rid tal-aħħar. Ma kienx dik l-idea ta' Ġesu, id-dilka tal-morda issaħħaħ l-ispirtu, issaħħaħ ukoll il-ġisem. Tajjeb li ninkoraġġixxu li d-dilka tal-morda ma tkunx dik li hija il-griżma tal-moribondi jew il-griżma ta' qabel ma tmut, id-dilka li tgħinek u ħafna drabi tkun għajnuna kbira anke għaliex id-dilka tal-morda, is-sagrament tad-dilka tal-morda jaħfer id-dnubiet. Marit li ma jistax jitkellem huwa anke fl-aħħar mumenti tal-ħajja tiegħu u jirċievi d-dilka tal-morda qed jinħafrulu d-dnubietu mingħajr ħtieġa li jistqarrhom u jekk il-mulej isejjaħlu jew isejħilha ikun min kun tista' tiġri l kulħadd il-ħaġa, il-mulej ikun mhux biss ħafer imma fejja u purifika. Ma matul il-ħajja tagħna meta nkunu għaddejjin minn mart serju u gravi tajjeb insejħu is-saċerdoti tagħna wkoll biex jagħmlulna d-dirka tal-morda bħalma id-dixxipli 12 għamlu f'isem Ġesu.